Fis-seklu 19 l-imradda kienet dik l-om li kienet tredda trabi ta' ħaddieħor ħafna drabi sabiex taqla xi ħaġa tal-flus. Fost ir-raġunijiet li kienu jqabdu mradda kien hemm meta l-om naturali ma kienx jirnexxila tredda. Iżda riċerkatriċi Evelyn Policino spjegat li kien hemm aktar raġunijiet. Ġieli kienu kun hemm nies ħafna drabi benestanti li ma xtaqux ireddaw u jgħaddu t-tarbija tagħhom lil din l-imradda biex tieħu ħsiebhom u tieħu ħsiebhom u tredda ħajji lit-tarbija. Ovvjament malli kienu ma jkunux irreddaw kien jieqaf jiġi l-ħalib, allura huma setgħu jkomplu bil-ħajja soċjali tagħhom li kienet tirrikjedi l-pożizzjoni tagħhom wis probabbli. U allura kienu iħarsu leha u ma kellhomx għalfejn jagħmlu din għax setgħu iħarsu lil ħaddieħor biex jagħmililhom. Allura kienu forsi xi kultant iħarsu minn fuq għal isfel. Ħanajdu hekk, kien hemm dik it-tendenza. Dr. Policino qalet li l-in mill-flus, is-servizz tal-imradda kienu kol ġest ta' qalb tajba fejn nisa kienu jieħdu ħsieb xulxin. Salvaw tarbija li dilhom miskina ma kienx posta kienet miexja minn ħar ormi għal ħażebbuċ u weldet ħdej ħar ormi u difnitu dit-tarbija u marru t-tfal għalaw u sabu waħda li kienet kemm kellha tarbija biex tibda tisqih mill-ewwel dat-tifel u sfortunatament ma salvax, laqqas, imma kien hemm dak l-impenn li jiena nista' nieħu ħsieb ta' ħaddieħor ukoll, ġifieri mhux biss hemm di l-common good, ngħidu li inti tagħmel għal ġid ta' ħaddieħor u biex issalva t-tfal. Is-servizzi tal-imradda kienu saħansitra jintużaw anke fl-isptarijiet. Kienu jagħtu dan is-servizz ta' dawn l-imradda biex dawk il-babies li jkollhom it-trabi li jkollhom, anke dawk li kienu leġittimi u jħalluhom qishom da l-istitut li kien hemm, allura dan kienu jipprovdulhom dan is-servizz. Fis-seklu 19 mhux ħafna minnhom daw it-trabi li kienu jkunu ġew l-istituti kienu isalvaw. Ħafna minnhom imsiken kienu jmutu wkoll, wis probabbli wkoll għax ma kienx ikun hemm biżejjed għal kulħadd. Illum il-kelma m'għadix tintuża daqshekk, iżda tibqa' mnaqxa fil-wirt storiku u kulturali ta' Malta.